ċabċib sfin u għajjad kbir minn folla kbira, l-aktar minn adolescenti u żgħażagħ li l-erba' filgħaxija ħonqu kull rokna tal-fosos tal-Furjana għal 12 l-edizzjoni tal-I Love MTV. Mal-ewwel noti tal-kanzunetta ta' Dimitri Vegas, When I Grow Up, il-folla deret entużjasta bl-ispettaklu ta' dan l-artist. Il-folla laqtu ukoll l-eks attriċi u kantanta Amerikana Hailey Steinfeld li flimkien ma' żeffina tagħha fuq il-palk spettakolari tal-I Love MTV interpretat il-kanzunetta Love Myself li ddebuttat biha fl-2015. Matul il-kunċert il-kantanta Paloma Faith allegrat lil pubbliku bl-alabaj waqt li Sigala u Ele Ayr interpretaw il-kanzunetta tas-sajf Came Here for Love. Id-DJ sorprenda lil-folla meta laqa l-mistiedna speċjali tiegħu Fuse ODG fuq il-palk meta interpretaw il-kanzunetta Feels Like Home. L-atmosfera fuq il-fosos komplet tikber bis-sem ta' Jason Derulo, iż-żeffina tiegħu u l-effetti viżwali mill-isbaħ li laħqu l-qofol tagħhom waqt il-kanzunetta tibtow. Fil-kunċert ħadu semmu ukoll l-artisti lokali Christabel u Emma Muscat. Spikkaw fost l-eluf bosta barranin u ħut minnhom ġew Malta apposta għal kunċert wara kampanja tal-Awtorità tat-Turiżmu. Miljuni oħra setgħu isegwu dan l-ispettaklu li għall-ewwel darba xxandar ukoll f'għaxar pajjiżi differenti.